Pajjiżna jrid jibbaża ruħu fuq il-produttività, mhux fuq iż-żieda fil-popolazzjoni. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt laqgħa mal-Kamra tal-Kummerċ fejn qal li Malta trid tibdel il-mudell ekonomiku tagħha u tiffoka fuq aktar produttività biex in-negozji ikunu jistgħu jikbru b'mod sostenibbli. Alex Borch sostna li tkabbir ekonomiku u l-GDP mhux dejjem jirriflettu r-realtà tan-negozji jew il-kwalità tal-ħajja li qed jesperjenzaw in-nies. Hawn huwa semma l-eżempju tal-Irlanda li tuża l-Modified Gross National Income sabiex tagħti stampa aktar realistika tal-ekonomija u sostna li Malta teħtieġ miżura li turi kif verament sejrin in-negozji. Fost temi oħrajn Alex Borch tkellem dwar il-provvista tal-enerġija fejn qal li l-qtuħ tad-dawl wera li jeħtieġ investiment serju fis-sistema tad distribuzzjoni tal-enerġija. Xi ħaġa li Alex Borch irrepetiha anke mal-ġurnalisti li kienu preżenti. Dak li tnaraw bħalissa li hu l-qtuħ tad-dawl xi ħaġa li tista' tgħid kienet prevedibbli għaliex fl-aħħar mill-aħħar din hija xi ħaġa li ilna mis-sajf tal-2023 naraw li qed isseħħ. Konna wissejna fuq dil ħaġa mhux aħna biss imma anke l-Awditur Ġenerali permezz tar-rapport li kien ħareġ fejn eżiġa l-bżonn li ikun hemm investiment serju fuq l-infrastruttura tal-distribuzzjoni tal-enerġija. Din mhijiex kwestjoni ta' ġenerazzjoni ta' enerġija ma ta' distribuzzjoni tal-enerġija għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-konsum qed jiżdied, però ħafna mill-infrastruttura meta niġu għad-distribuzzjoni ma sarx l-investiment meħtieġ biex tiġi pari passu mal-konsum illi qed ikun hemm speċjalment fl-eqel tas-sajf bħal qed naraw dal-aħħar. Intant waqt il-laqgħa maċ-Chamber il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-effett ta' traffiku fuq in-negozji fil-waqt li appella għal pjan ċar biex tittaffa din il-problema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-bżonn ta' reviżjoni tal-local plans b'kull sens bejn iż-żewġ partiti. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey saħaq li pajjiżna għandu jimxi minn ekonomija ibbażata fuq il-volum għal waħda ibbażata fuq il-valur. U fakkar kif pajjiżna għandu problemi kbar ta' infrastruttura, partikolarment fejn tidħol il-ġenerazzjoni tal-enerġija u s-sitwazzjoni ta' traffiku. Biċ-Chamber tgħid li dan kollu huwa sintomu tal-istess mudell ekonomiku u għalhekk wasal iż-żmien li Malta tagħmel il-pass li jmiss.